Bil-maltemp qawwi li jagħmel fl-aħħar jiem fuq il-Gżier Maltin b'xi mod jew ieħor kulħadd intlaqat. Ħafna kienu dawk li daħlilhom l-ilma fid-dar, fl-uffiċċju jew fil-post tax-xogħol, bl-ilma jekkawża ħsara fuq il-bini u fuq affarijiet ta' ġewwa. Oħrajn ġarbu ħsarat konsiderevoli fil-vetturi tagħhom. Hawnhekk fejn jitlu l-polozz tal-assigurazzjoni. Peter England, direttur tal-England Insurance, jgħid li l-parti l-kbira tal-claims bdew deħlin għand il-kumpanija tul il-jum ta' tlieta. Minkejja li daħlu bosta claims fuq vetturi li jew werqu bl-ilma nkella spiċċaw sofrew ħsaratu daqqiet kbar oġġetti li waqgħu fuqhom, l-ispiża l-ħsara fuq proprjetà u stores sa issa ir-riżultat akbar għal kumpaniji tal-insurances. Naħseb darba bħala ħsara minn sajjetti ma tkienx daqshekk gravi avolja kien jinħass li hemm ammont esaġerat ta' sajjetti. L-iktar li hemm ħsarat milli diġà qed naraw huma fid-djar u fi ħwienet jew storijiet. Miedem jobsor li minn dak li ra fuq television li hemm ħafna ħsara fil-karozzi. Sissa ma ħassejniex dik id-daqqa tant kbira fil-karozzi, jista' jkun il-każ li ħafna minn dawk il-karozzi ma kinux inxurjati full comprehensive. Fuq il-proprjetà kellna ħafna premises kummerċjali illi daħlilhom ilma ammont kbir ta' ilma u allura ġratlhom ħsara mhux biss fil-bini, għax fil-bini ma tantx jiġifieri jaffettwah l-ilma wara ftit ta' żmien jinxef, imma fl-apparat li wieħed ikollu. Sa issa iżda duk min iwies biex wieħed jikkwantifika l-ispiża tal-ħsarati kkawżati mill-maltemp fuq proprjetà karozzi u dak kollu li huwa inxurjat. Nistgħu nidentifikaw f'dan l-istadju fejn hemm spejjeż kbar, fejn hemm pereżempju kemm inċident gravi li forsi ma derx fl-aħbarijiet minn tromba ta' riħ. Kien hemm diversi inċidenti u problemi li niserqu imħabba backflow ta' dranaġġ. Min-naħa l-oħra d-direttur maniġerjali tal-kumpanija Antur Stonia Majra qal li minkejja li l-claims għadhom qegħdin jidħlulhom, il-kumpanija tistma li t-total ta' claims ilaħħaq mal-100,000 euro. Vat jekk jiena jkolli nagħmel ġifieri riserva konservattiva, ngħid li ħajkonna qisu bejn 100 u 125,000 euro fi ħsarat li ħajkonna nħallsu minħabba il-maltemp li għamel f'dawn il-jumej. It-tnejn ikkonfermaw li minkejja li l-ħsara li saret kawża tal-maltemp fl-aħħar jiem kienet kbira, il-claims f'Settembru ta' 8 sin ilu kienu ħafna akbar minn ta' dis-sena. Nassigurak li l-maltempata ta' 15 ta' Settembru 2003 tat riżultati ta' danni ħafnar milli kellna ngħidni. Naħseb illi l-ar maltemp li niftakar kien dak ta' Settembru tal-2003 meta wkoll kien għamel ammont kbir ta' ilma. Però trid ngħid ukoll li naturalment il-ħsarat u l-claims għadhom deħlin, jiġi ma nistax tgħid illum se jiġri.